Il-ħadd it-tajjeb. Illum 12 ta' Jannar nilqakom għal din il-quddiesa mill-Knisja ta' San Martin, Isqof ta' Tur, mir-Raħal tal-Baħrija. Id-devozzjoni lejn dan il-qaddis tmur lura għas-seklu 16. Fil-fatt, insibu kappella dedikata lih li tmur lura għal dan iż-żmien. Fit-tmeninijiet inbniet il-Knisja li minnha ser issir il-quddiesa tal-lum. Din ukoll hija ddedikata lil San Martin. Imexxi din il-quddiesa l-Arċisqof Charles Scicluna jikkonċelebra Fader Ray Francalanza, ir-rettur ta' din il-Knisja u li jieħu ħsieb din il-komunità tal-Baħrija. L-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. Qegħdin nagħmlu l-festa tal-Magħmudija tal-Mulej li jalaq il-festi tal-Miliet. Ġesu ormai kiber, għandu madwar 30 sena u jibda l-missjoni pubblika tiegħu, missjoni li twasslu għand il-poplu ta' Alla. U jagħmel hekk billi jissieħeb fir-rit li qed jagħmel Ġwanni il-Battista li jistieden il-poplu għall-indiema. Bħalma jagħmel il-Mulej fil-bidu ta' kull quddiesa. Qegħdin nagħmlu din il-festa f'din is-sena speċjali ta' grazzja li hija l-Ġublew. Nixtieq naqralkom silta mid-dokument li bih il-Papa nieda il-grazzja tal-Ġublew waqt li nsellem lil dawk li qegħdin isegbuna permezz ta' TVM u il-pjattaformi diġitali l-oħra. Il-Papa jgħid hekk: il-fidili tas-sew niedma li ma jkunux jistgħu jieħdu sehem fiċ-ċelebrazzjonijiet solenni, f'pellegrinaġġi u fi żjarat ta' qima għal raġunijiet serji, jiksbu l-indulġenza tal-Ġublew taħt l-istess kundizzjonijiet jekk maqudin fl-ispirtu mal-fidili fil-preżenza, partikolarment f'mumenti li fihom il-kliem tal-Papa jew l-isfid dioċeżani jiġu mxandra bil-mezzi ta' komunikazzjoni, jgħidu f'darhom jew fejn qegħdin il-missierna, il-kredu u tal-ieħor marbut mas-sena mqazza, waqt li joffru d-batijiet tagħhom jew id-batijiet ta' ħajjithom. Għandi pjaċir ukoll inħabbar li f'kull knisja sagramentali bħal midi pereżempju f'kull knisja fejn hemm is-sagrament
meta l-parroċċa jew nkella l-komunità bħal tagħkom tiċċelebra il-festa liturġika tal-Qaddis, pereżempju hawnhekk San Martin, il-Knisja għal 3 ijiem ta' qabel il-festa u nhar il-festa tkun ukoll Knisja li fiha tista' tieħu l-grazzja tal-Ġublew. Jiġifieri il-maħfra ta' tpattija kollha ta' dnubietna. Ma dil ħaġa nistgħu nagħmluha wkoll kuljum jekk nagħmlu att ta' karità, nieħdu paċenzja b'xulxin, l-atti tal-ħniena minnu miż-żewġ jagħmilhom kull nofs minuta, mhux kuljum daw, imma mhux biss. U l-mulej fil-ħina tiegħu jeħlisna mit-tpattija ta' dnubietna ma' din il-ħaġa marbuta li aħna inqerru u nitqarbnu għaliex wara kollox dik hija l-istedina prinċipali ta' din is-sena ta' grazzja li aħna terġa' ddarrina nersqu lejn il-qrar u lejn it-tqarbin u li nitolbu għall-Papa. Dawk huma 3 pilastri. L-inqer mhux bil-fors dakinhar imma mingħajr ħafna dewmien nitqarben u nitlob skont l-intenzjoni tal-Papa. Illum flok l-att penitenzjali peress li tinfakru il-mamudija tal-mulej se nbirku l-ilma u nroxxuh fuqna biex niftakru fil-mamudija tagħna. Ħuti eżis nitolbu l-mulejja tagħna biex inbirku dan l-ilma ħolqien tiegħu li aħna se nroxxuh fuqna b'tifkira tal-mamudija tagħna. Il-mulej innifsu jgħinna biex tibqgħu dejjem fidili mal-ispirtu li rċivejna fil-mamudija. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, intrid li permezz tal-ilma għajn ta' ħajja u safa l-erwieħ ukoll jindafu u jirċievu d-don tal-ħajja ta' dejjem. Nitolbuk dbirek dan l-ilma li bih nixtiequ nissaħħu f'dan il-jum tiegħek mulej. Għamel li bih nġeddu fina il-għajn tal-ħajja tal-grazzja tiegħek u nkunu mħarsa minn kull deni fir-ruħ u l-ġisem biex nersqu lejk b'qalb safja u jseħħilna nirċievu kif jixraq is-salvazzjoni tiegħek bi Kristu Sidna. Alla li jista' kollox inaddafna minn ħtijietna u bis-saħħa ta' din il-qudiesa jagħmel li jkun jistoqilna sem fil-mejda tas-saltna tiegħu fis-sema bi Kristu Sidna. Glorja l-Alla fil-għoli ta' smewiet u paċi fl-art li d-medmin ta' dieda tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ, irrodulek ħajr għal-glorja kbira tiegħek.
mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox, mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier, int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina, int li tneħħi d-nubiet tad-dinja il-qatt tal-btana, int li qiegħed fuq l-lemin tal-Missier ħenna lina, għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu, mal-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox meta Kristu tgħammed fix-xmara Ġordan, l-Ispirtu Santu niżel fuqu u inbleħen setani għarraftna li hu ibnek il-Għażiż. Għamel li l-uliet adottivi tiegħek li ħadu twelid ġdid mill-ilma u l-Ispirtu Santu jibqgħu jgħixu sal-aħħar kif jogħġob lilek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajija. Farġu l-poplu tiegħi, jgħid Alla tagħkom. Kellmu lill-qalb Ġerusalemm u għejdula l-intemm il-jasar tagħha, tħallset ħżunita, ħadet mingħand il-mulej darbtejn għal tnubieta kollha. Leħen jgħajjat, ħejju triq għal mulej fid-deżert, wittu għal Alla tagħna mogħdija fix-xari. Jintradam kull wiet u jitniżlu l-muntanji u l-għoljiet. Kull art imħabta titwitta, kull art imħarbta issir maqat. U tfittx il-glorja tal-mulej u l-bnedmin jarawha l-koll f'daqqa, għax fom il-mulej tkellem. Itla fuq il-muntanja għolja, int li ġġib il-bxara tajba l-Sijon. Olli leħnek bil-qawwa kollha, int li tagħti l-aħbar it-tajba lil Ġerusalemm, għajjat la tibżax. Għid lill-bliet ta' Ġuda, hawnhu Alla tagħkom, hawnhu Sidi l-mulej li ġej bil-qawwa u jaħkem bil-qawwa ta' driegħu, hawnhu biħlasu miegħu u r-rebħa tiegħu qudiemu, bħar-raj li jira l-merħla tiegħu, bidriegħu jiġmagħha u l-ħrief fi ħdanu jerfagħhom u n-naċ ireddew bil-mod imexxihom. Il-kelma tal-mulej, irroddu ħar lil Alla. Birek ruħ tiegħi il-mulej, flimkien birek ruħ tiegħi il-mulej. Mulej Alla tiegħi, inti kbir bil-bosta, bis-sebħ u l-ġmiel inti mlibbes, bid-dawl bħal b'mantell inti mkebbeb, int frix tismewiet bħal tinda, flimkien birek ruħ tiegħi il-mulej. Waqqaft fuq l-ilma l-amajjar għolja tiegħek, inti tagħmel isħab mirkeb tiegħek, fuq ġwienaħ ir-rieħ tiġġerra, l-irjieħ tagħmilhom ħabbara tiegħek, u l-ilsna tan-nar għaddejja tiegħek, flimkien birek ruħ tiegħi il-mulej. Kemm huma kotrana l-emejjel tiegħek mulej, kollha bl-erf għamilthom, mimlija l-ard bil-ħlejjaq tiegħek, dan il-baħar ta' kobor u wisa bla tarf, li fih jimraħ ħut blat, bejjem żgħar u bejjem kbar, flimkien birek ruħ tiegħi il-mulej. Minnek jistennew il-ħlejjaq kollha li tagħtihom ikilhom f'waqtu. Int tagħtihom u huma jiġbru, tiftaħ idejk u jixbgħu bil-ġid, flimkien birek ruħ tiegħi il-mulej. Jekk taħbi wiċċek huma jinfixlu, jekk toħdilhom nifishom imutu u lejn it-trab jerġgħu imorru. Ma li tibgħat in-nifs tiegħek jinħolqu u inti ġeddet il-wiċċ tal-art, flimkien birek ruħ tiegħi il-mulej.
Qari mill-Littra ta' San Pawl lil Titu. Ibni, deret il-grazzja ta' Alla għas-salvazzjoni lill-bnedmin kollha. Itrawimna nwarbu l-ħażen u l-ġibdiet tad-dinja biex ngħixu bir-rażna u l-ġustizzja u tjieba f'dan iż-żmien. U nistennew it-tama ħinja u d-dera tal-glorja tal-Kbir Alla u s-Salvatur tagħna, Ġesu Kristu. U tali ilu nnifsu għalina biex jifdina minn kull ħażen u jnaddafna u jagħmel minna poplu magħżul għalih, poplu mħeġġeġ għall-emil tajjeb. Iżda meta feġġet it-tjieba ta' Alla, Salvatur tagħna, u l-imħabba tiegħu għall-bnedmin, u salvana bil-ħasil ta' twelid ġdid u t-tiġdid tal-Ispirtu Santu, mhux minħabba l-opri tajba li stajna milna aħna, iżda minħabba l-ħniena tiegħu. Dan l-Ispirtu u xerdu bil-kotra fuqna, Ġesu Kristu, is-Salvatur tagħna, biex bis-saħħa tal-grazzja tiegħu nitqazzu u nsiru werrieta tal-ħajja ta' dejjem skont it-tama li għandna. Il-kelma tal-mulej, irroddu ħaj lil Alla. Taqwa minni, jgħid Ġwanni, u jammitkom bl-Ispirtu Santu u n-nar. Il-mulej ma'kom, qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien il-poplu kien qiegħed jistenna ħerqan u kulħadd kien jistaqsi lilu nnifsu dwar Ġwanni jekk kienx hu l-Messija. Għalhekk Ġwanni qabad u qal lil kulħadd jiena ngħid għalija nammitkom bl-ilma. Imma ġej wieħed aqwa minni li ma jistħoqlix inħollu l-qfieli tal-qorq tiegħu. U jammitkom bl-Ispirtu Santu u n-nar. Ġara li, wara li tammet il-poplu kollu, Ġesu tammet ukoll. U waqt li kien qiegħed jitlob, is-smewwiet infetħu u niżel l-Ispirtu Santu u der fuqu fis-sura ta' ħamiema. U mis-sema ġie leħen jgħid, inti ibni l-Għażiż, fik sibt il-għaxqa tiegħi. Il-kelma tal-mulej. L-Apostlu missierna San Pawl jiġbor il-festa tal-lum daw l-espressjonijiet li smajna mit-tieni qari fl-ittra tiegħu lil Titu. Deret il-grazzja ta' Alla. U jerġa' ripeti espressjoni tiġbaħa wkoll, feġġet it-tjieba ta' Alla. Ejjew nifhmu li meta San Pawl qed jitkellem fuq il-grazzja ta' Alla u tjieba ta' Alla, u jgħidilna li din il-grazzja u din it-tjieba deret u feġġet, qed jitkellem fuq Ġesu. Qed jitkellem fuq persuna. Dan il-Mastru Daxxa ta' Nażaret, magħruf bħala liben ta' Marija u ta' Ġuseppi, adult ta' madwar 30 sena, jitlaq ir-raħal tiegħu ta' Nażaret u jibda missjoni speċjali. Missjoni li ma tagħmilx ħafna fi snin, 3 snin biss. Nafu għaliex il-Vanġelu ta' San Ġwan jitkellem fuq 3 festi tal-Għid. Allura 3 snin. Minn dan il-mument tal-Mamudija fil-Ġordan, il-festa li qed nagħmlu llum, sa is-salib fuq il-Golgota u l-qawmin tiegħu. 3 snin.
Illum qed niċċelebraw il-bidu ta' dan il-mument fil-ħajja ta' Ġesu. U qegħdin nifhmu li fil-persuna ta' dan il-Mastru Daxxa ta' Nażaret li jitlaq il-lommu armla u jibda l-missjoni li jrid minnu l-missier tiegħu tas-sema, qed tidher għal kull wieħed waħda minna l-imħabba ta' Alla, il-ħniena tiegħu, il-modrija ta' Alla, is-simpatija ta' Alla għal kull wieħed waħda minna. Għax dawn kollha imħabba, ħniena, modrija, simpatija u għal mod forsi modern kif aħna nifhmu il-kelma grazzja, il-kelma tjieba. Aħna fuq xulxin ngħidu kemm għandha qalba tajba, kemm hu ta' qalb tajba. U meta wieħed iħobb il xi ħadd ngħidu ħa grazzja miegħu, ħadet grazzja miegħu. U b'xi mod il-grazzja ta' Alla huwa wkoll il-mument meta aħna nirrealizzaw li Alla ħa grazzja bina. U li l-kelma li jgħid fuq ibnu fil-Ġordan tot għalina wkoll, għalija u għalik, dan u ibni l-Aziz. Id-domanda li nagħmlu lil nfusna llum fil-Magħmudija tal-Mulej hija jekk Alla ta' ħniena u ta' verità meta jara lilna jista' jgħid ukoll sibt fih il-għaxqa tiegħi. Tgħiduli aħna ma jistoqilniex u veru. San Pawl stess jgħidilna li salvana mhux minħabba l-opri tajba li stajna għamilna, iżda minħabba il-ħniena tiegħu. Mela toqgħodx tinkwieta li jsek għandek xi account ma' Alla u tittamel ħafna very goods. Jiena ġej minn ġenerazzjoni ormai spiċċat jisna dinosawri fejn it-teacher kienet tagħmlilna stilla fuq il-homework, illum ma nafx jagħmluhom ta' tik star jew nkella xi marka speċjali. Imma ma' Alla m'għandekx għalfejn jkollok pitat qisu tar-raxen, ktib tar-raxen fejn timla it-tikketti miegħu. Għafda fih. Itolbu bħalma is-saċerdot jitlob f'kull qudiesa qabel jitqarben il-grazzja li ma tinfiritx minnu. Għatini il-grazzja li ma ninfiret qatt minnek, li nħallik tgħinni u tħenna għalija. Aħna niċċelebraw din is-sena tal-grazzja li hija l-Ġublew 2025. Il-Knisja tagħmel dawn il-momenti biex almenu f'kull ġenerazzjoni ikun hemm sena speċjali fej pratikament ma' kull nifs li nieħdu inkunu nistgħu neħilsu mit-tpattija kollha ta' dnubietna u nidħlu f'ritmu sabiħ li nfittxu s-sagrament tal-qrar li jattini Magħmudija u nitqarbnu insiru ħaġa waħda ma' Ġesu. U allura aħna niċċelebraw il-Magħmudija tal-Mulej din is-solidarjetà tiegħu magħna bħala bnedmin għaliex ejjew nifhmu x'għamel Ġesu meta daħal fil-kju ta' dawk in-nies li qed jistennew li jirċievu l-Magħmudija tan-diema minn Ġwanni u sottometta ruħu wkoll għal dan ir-ritwal. Ġwanni stess qal jiena qed namminkom bl-ilma qed nagħmel ritwal, ċerimonja. Imma l-veru ħassil midnubiet jagħtihulkom xi ħadd li ġej warajja li jiena jistħoqli inħoll il-qorq tiegħu. U dan li ġie wara Ġwanni mingħajr diskors u mingħajr ħafna jidħol fil-kju u jitgħammed.
jinżel magħna fl-abbiss ta' dnubiet tagħna u aħna miegħu nitilgħu biex inħarsu lejn Alla li jħobbna u niltaqgħu miegħu. Għax dan huwa l-moviment tal-Magħmudija, l-mulej jinżel fil-Ġordan u jerġa' jitla'. Jinżel biex isibna fejn qegħdin fil-fondoq u jtellana miegħu. Dan li qegħdin niċċelebraw illum hu li ma kellux dnub, ma kellux bżonn jitlob maħfra l-dnubietu, imma jissieħeb magħna biex jerfana. Jaħjina, jatina l-ħajja. Aħna u nilqgħu din il-grazzja, ejjew nitlu fl-ispirtu ta' umiltà profonda li biha l-mulej ma stmerx jissejjaħ u jkun wieħed minna bin il-bniedem. Meta għażel titlu, Ġesu kien jirreferi għalih innifsu bħala bin il-bniedem. Mhux bin Alla, bin il-bniedem. Bin Alla li jsejjaħ lilu nnifsu bin il-bniedem biex lilna jagħmilna ulied Alla. Ejjew nifhmu din il-grazzja kbira niċċelebraw għallum, ġeddidna l-Magħmudija tagħna bir-rid ta' traxxix tal-ilmanbirek u nitolbu wkoll li din is-sena tkun għalina tassew sena ta' grazzja li nsibu lil Alla fil-proxmu u noxew bil-ħnina tiegħu. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-Missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidhirx, u f'mulej wieħed Ġesu Kristu, iben waħdini ta' Alla, imnissel minn Missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru, imnissel mhux magħmur, natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mis-smewijiet għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna. U ħal-ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuha lina bagħata ta' Ponzju Pilatu, mietu difnuh. U fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kodba mqazza. U tela s-sema u jgħad fuq il-lemin tal-Missier. U għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-salbna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja, li ġej mill-Missier u mill-Liben, li hu meqjum u mweġġa fl-imkien mal-Missier u mal-Liben, u li tkellem fom il-profeti. U fi Knisja waħda, qaddisa, kattolika, apostolika, nistqar Magħmudija waħda l-maħfra ta' dnubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Ejjew nitolbu għal-ġnus li iħarsu lejn ix-xmara Ġordan, il-Palestina, Iżrael, il-Ġordan. Ejjew nitolbu li din ix-xmara ta' ilma ħelu li tasal sal-Baħar il-Mejjet fejn ma m'hemmx ħajja tkun sinjal tal-paċi li l-mulej jagħtina. Nitolbu. Nitolbu għal daw kollha li f'din is-sena jħossuhom imtaqlin, imġarbin bil-mart, bl-ansjetà, tant diffikultajiet tal-ħajja, biex għalihom din is-sena ta' grazzja tkun sena ta' faraġġ, ta' għajnuna u ta' paċi. Nitolbu. Nitolbu għal tant vittmi ta' diżastri naturali fid-dinja, is-sib tagħna jmur għan-nies ta' Los Angeles li qed jitilfu kollox minħabba n-nar. Imma tant popolazzjoni oħra fid-dinja forsi nisimgħu inqas bihom. Li huma vittmi innoċenti ta' ċirkostanzi u forsi wkoll tal-eżaġerazzjonijiet ta' min għandu il-poter u s-seta u ma jagħtix każ. Nitolbu. Nitolbu għad-don tal-paċi. Il-ħamima fl-Iskrittura hija sinjal ta' paċi kemm fi żmien Noè wara
l-arar il-kbir, id-diluvju, u kemm f'dan il-mument meta Ġesu jitla mix-xmara Ġordan u fuq l-ilma tax-xmara tidher il-ħamiema, sinjal tal-Ispiritu Santu, imma sinjal ukoll tal-faraġġ li jagħti l-mulej. Ejjew nilqgħu il-faraġġ li jagħtina l-mulej. Nitolbu għall-komunità tal-Baħrija biex tkomplu tikbru f'komunità nisranija ta' tama, ta' mħabba u ta' fidi. Nitolbu. Ilqa' mulej, nitolbuk mulej, it-talb tagħna bl-interċessjoni ta' San Martin u għatina l-grazzja li qatt ma ninfirdu minnek bi Kristu Sidna. Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. U Alla ibnek il-waħdini der fostna fin-natura tagħna l-bnedmin. Għamel li permezz tiegħu niġġeddu minn ġewwa fl-ispirtu kif minn barra bil-għajnejn tal-ġisem għarafnieh bniedem bħalna u li Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq tas-sew mulej missier qaddis. Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem kullimkien irrodulek ħajr. Int fissirt b'sinjali tal-għaġeb il-misteru tal-ħassil ġdid fix-xmara Ġordan. U semmajt leħnek mis-sema biex il-bnedmin kollha jemmnu li l-verb tiegħek għammar fostna. U bl-Ispiritu Santu li niżel fuqu f'sura tidher bħal ħamiema kulħadd jaraf li inti konsagrajt b'żejt ta' ferħ lil Kristu il-qaddej tiegħek u bagħtu jxandar il-bxara tajba lil foqra. Għalhekk flimkien mal-qawwiet tas-sema qatt ma nieqfu nfaħruk fuq l-art u bla qiegħda ntennu lil kobor tiegħek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna flori tas-smawiet. Imbirek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna flori tas-smawiet. Qaddis tas-sewint mulej, inti l-għajn ta' kull dusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal ħobs ratti l-ħajr qasam tali d-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara lik laħal kalċi reġerat il-ħajr, tali d-disċipli tiegħu u qal:
ħudu u jxorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li xxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra tad-nubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru mew tiegħek mulej, inxandru bil-fer il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rrodulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U mit-ċokontana nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqaf l-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistoqli. Mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbu, kagħti lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli, ma' San Martin u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missieri tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu. Kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu. Kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubietna palma naħfru li minu ħati għalina. La ddaħalniex fit-tiġri, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Ħatina fit-tiebu li nagħtihak il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għat l-apposti tiegħek. Inħallilkom is-sliem natikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu l-għaqda li jintrid fiha int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi li xulxin. Il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li se nqarbu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħed nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħed nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħed nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj. Bil-mewt tiegħek kif minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu, intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek, eħlisni miħtieti kollha minn kull ħażen. Żommni dejjem fidi lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li nitqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda ħnina tiegħek tkun għalija ħarsin u l-fejqan ta' ruħi u ta' ġismi. Dan hu l-ħaruf talla, dan li neħed nubiet tad-dinja. Ħen dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun il-fejqa.
xieraq li f'dan il-ġublew tat-tama inselmu lil Mama ta' Ġesu, il-Madonna, bis-Salve Reġina, ngħiduha u nitolbuha flimkien. Sliem għalik Sultana, tal-ħniena, ħajja ħlewwa, tama tagħna, sliem għalik. Lilek ingħajtu għaliex aħna turufnati u li teva, lilek nitniedu aħna li nibku nolfu f'dan għal-wied ta' dmuħ. Mela avukata tagħna daw għallejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħniena. Urina wara dana turufnament lil Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek u ħanina u pija u ħelwa Verġni Marija. Nixtieq nirringrazzja ħafna l-Fader Rej u lilkom tal-li lqajtuna llum u nsellem bil-qalb lil morda li residenti fid-djar tal-anzjani fil-faċilità korrettiva ta' Kordin f'tant ambjenti fejn dak li jkun ma jkunx jista' joħroġ minħabba ċirkustanzi differenti insellmilhom u nirringrazzjakom li jsegwuna wkoll fuq TVM u nirringrazzja wara kollox il-PBS li jiffaċilita din it-trasmissjoni. Nitolbu. Aħna tqarbinna mulej bid-doni qaddisa li jogħġbok tatina fiċ-ċokontana nitolbu l-ħnina tiegħek biex nisimgħu bil-qalb lil-ibnek il-waħdini ħalli nistgħu nissejħu wliedek u nkunu hekk tassew bi Kristu Sidna. Kif tafu kull nhar ta' Ħadd il-Papa jagħti l-barka apostolika mill-Vatikan li min jsegwiha jilqaħħa wkoll permezz tax-xandir. Imma bħallum il-Papa mhux se ngħid se jgħid għax ma nafx se jgħid, imma jħobb jgħid din il-ħaġa meta nagħmlu l-festa tal-Mammudija, jifakkarna biex niċċekkjaw meta tammidna id-data tal-Mammudija. Aħna ħafna drabi niftakru l-birthday jew inkella nsibu min ifakkarulna. Jiena li żgħażagħ ngħidilhom fil-birthday ħu pjaċir meta jgħidulek happy birthday. Imma ftakar f'ommok u missierek li ġabuk fid-dinja. Jekk tgħidilhom thank you, minflok tinkwethom naqra tgħidilhom thank you. Tkun ġurnata ħafna isbaħ għalik ukoll. Imma tajjeb li nsibu minn ma jafix id-data tal-Mammudija u dikinhar kulħadd għandu d-data tal-Mammudija tiegħu, inġeddu l-wedid tal-Mammudija bħalma minna llum ukoll. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Naslu fit-tmiem din il-quddiesa mill-Knisja ta' San Martin fil-Baħrija. Iż-żona pastorali tal-Baħrija bdiet madwar 85 sena ilu. Din is-sena għalqet l-10 sena minn mindu l-Provinċja Agostinjana bdiet isservi pastoralment f'din iż-żona. Illum ġewwa l-Baħrija
jgħixu madwar 2700 persuna f'aktar minn 550 familja. Missier ħanin, kun inti l-għajnuna tagħna sabiex nikbru aktar fil-fidi fik. Aħna wkoll irridu u tant nixtiequ li meta inti tħares lejna jogħġbok tgħidilna li fina wkoll issib l-għaxqa tiegħek. Grazzi tal-li naqadtu magħna. Nawguralkom il-kumplament tal-ħadd it-tajjeb.